Kważi 11,000 turist li żar il-Mellieħa dan l-aħħar ivvota biex din il-lokalità rebħet l-unur ta' Best European Hidden Gems 2015, unur moti mill-organizzazzjoni European Best Destinations ibbażata fi Brussell. B'kollox kien hemm 85 destinazzjoni Ewropea li kienu qegħdin jikkompetu għal dan l-unur. It-turisti għalhekk nafu kif jaħsbuha. Biex inkunu nafu x'jaħsbu l-Mellieħin żorna r-raħal u tkellimna man-negozji. Bdejna bi Cleven Kurmi li jmexxi post tal-ikel. Dan is-sajf kien tajjeb ħafna, kellna ammont ta' turisti tista' tgħid mill-Ewropa kollha. Naħseb li l-aktar li jiġu jiena naħseb li mill-Ingilterra u hekk l-iktar forsi li jiġu għall-ikel tradizzjonali tagħhom u forsi għal tejjiet u kafejiet u insomma naħseb li l-Ingliżi jħobbu ħafna dal-post. Jevin Vella mbagħad huwa sit ta' ħanut li bih il-ħaxix u affarijiet tal-ikel. Staqsejna xi fitxu dawk li jżuruh. Affarijiet lokali bħal għasel u bajt, frotta Malta. Minn kollox hu, imbit, kollox magħmul Malta. Staqsejna taffettwaħx l-istaġjonalità għal li l-internet jagħmel differenza. Jisu skont it-temp ukoll meta jgħid it-temp nazzi jiġu għastem, mela xellum kulħadd l-internet. Oħrajn bħal Mark Bajjada li opera servizz ta' dajes mill-Mellieħa għal Kemuna innota d-differenza li jġibu magħhom linji tal-ajru low cost. Il-numru ta' turisti żdied minn meta żdiedu l-low cost, però tħobb ħaġa u tobot oħra. Għax la raħħast prezz int ħadd attira nies li ma jifilħux iħallsu prezzijiet għoljin allura ħadd attira minn kollox. Tal-istess fema Antoine Mifsud, sales manager ta' ħanut tal-ħwejjeġ. Jekk ma jkunx it-turizmu, nista' ngħid li s-sajf ikun flop, tista' tgħid. Tgħid isma' ħanixtri xi ħaġa biex noħodha miegħi jew inkella bniedem inqalalu okkażjoni. U la darba qed insemmu d-dera, morna għand Charles Kassar, stilista tax-xahar li fis-sajf jara żieda ta' 30% fix-xogħol. Ħafna turisti jkunu għaddejjin u jiddeċidu jidħlu dak il-ħin. Imbagħad hemm it-tiġijiet. Żewġi li the next week ħajjiġu Malta ġejn jiżżewġu, ordu nippjanawlhom kollox qed tifhem u ġieli jkunu groups kbar tifhem. Wara l-qubbajt Malti, l-English breakfast u dawra bid-dajsa l-aħħar kelma dwar x'jiġbed turist ħallejniha f'idejn Salvo l-Iskarpan. Bit-bissi ma jiġri tilqa' n-nies u jiġu għalhekk u jfittxuha dik id-daqsxejn differenza alla volja ħanut minn ieħor. L-affarijiet tad-dar ħallihom id-dar inti ġej tax-xogħol u tihom kemm jista' jkun value for money, qed tifhem? U ħafna mill-Maltin għad baqalhom dik, l-ħares nitilfuha.